Luisa, l-ewwel grazzi tal-li ġejt. Luisa hija waħda mir-rebbieħa li kellna tas-6-week challenge li għamilna. Fejn bażikament Luisa u nisa oħrajn tajjeb inaqdu magħna għal sitt ġimgħat intensivi fejn fih l-iskop kien li ħarqu x-xaħam l-Tonja u kien hemm anke nutritionist li kien qed jgħidilkom naqra dak li qed jieklu, intom qed tilgħu x'intom tagħmlu u kellna programm insomma holistiku, kellna naqra guest speakers jgħidulna fuq affarijiet differenti u bxejna minn hemmhekk. Qabel xejn Luisa, nibdew minn qabel. X'wasslek inti biex forsi tellaj ċertu eżamen? Overeating, xogħol qiegħda, office work, exercise ma tagħmel xejn, tension minn cheating. Fil meta kont isek qed tħossok inti li forsi jew bin-nervi ma nagħtihom l-iptal u dak kien wassallek għall-wejting. Qed nifhem. Imbagħad ikollna l-fuq viċin. X'wasslek biex tgħid isma' wasal iż-żmien li nagħmel xi ħaġa bis-serjetà. Ma stax nibqa' sejra kif kont sejra. Ħaġa nħossni naqta' nifsi biex niżel naqfel il-lat, nħossni naqta' nifsi. Ġifieri kif kont inti dwar bażikament kif kont qed taġixxi, kif kont qed tħoss. Nħossni healthy. Trid nieqaf x'imkien għax ma Ġifieri ħassejt li ma tagħmilx xi ħaġa aktar illum. Semmejt li forsi qabel ma bdejna il-kwistjoni ta' dera, x'ma tax kien jogħġbok fid-dera Luisa? Fatt li tellajt il-weight. U ma bodi parti li ma bodi parti li ħassejt jaffettwak. Kullu kif, naqra kullu kif. U forsi ta' madwarek jekk kienu xi kummentaw lek xi ħaġa fuq din il-kwistjoni, forsi tirrigwardaw għalih, forsi kienu jitħassbu x'kien qisu l-ambjent ta' madwarek. Il-weight huwa sensitive subject. Allura kemm jista' jkun kont nipprova nevita li jkellni fuq Once li mbagħad inti rajt ir-reklam jew irċevejt xi x'wassal biex tgħid isma' hi, ħa nagħmel xi ħaġa. Ma stax nibqa' sejra kif kont sejra, rid nagħmel x'imkien. Sitt rajt advert fuq Facebook u għad ħanbuk. Ġejt bukjar l-appointment għax minna li kont se nibda u ġejt insertajt klas u xorta ma tajx qalbi li ġejt ġurnata ħażina, xorta rġajt għatterġa. Ġejt li ieħor u ma rġajt tajjeb tassew. Meta ma tibdej il-programm, x'bidliet bdejt tħoss li qed jiġu fik qabel xejn. Mela meta tibdejt il-programm, x'tip ta' bidliet kont qed tesperjenza? Xi kont qed tħoss differenti, jew forsi x'kont qed tara differenti meta bdejt il-programm. Il-training dejt il-posti iktar malarjat ġranet, iktar il-bidja straight. Dejt nitlef il-pis mill-ewwel, għax fl-ewwel ġimgħa inżilt ħafna. Speċi iktar tagħti kuraġġ li nibqa' sejra. Ġifieri tagħmel biegħek ċertu water retention. Il-apparti li ħassna fik mix-xaħab fl-ewwel ġimgħa, però qisu kien ċertu water retention li neħħejtu wkoll. Allura qisu tieni lejla fuq il-viżit fil-terza wajn. L-ewwel ġimgħa nżilt 6 kilos. Qatt ma kienet dejjem nibdieti u nżilt ma mhux hekk. Lasċajna ħafna ilma forsi lejn interessanti. Iktar ma bdew jgħaddu s-sinġimat, jew l-aħħar ta' s-sinġimat. X'tip ta' bidliet imbagħad kont qed tinnota? U dawn l-istess bidliet bdew jinutaw n-nisa madwarek. Bħal xi ħaġa. Jikkummentaw li tidher li qed tonqos il-qasejra ta' qalbek, il-fasila li toqgħod tidħol f'wejjeġ iżgħar, dejt il-qasejra tal-komda, f'kollox anke health-wise, il-fatt li anke training weights nerfa' iktar għal-challenge ma' jself biex ngħid ħanżid weights. Bħal ċertu dik ċerta li għamlu jisu li kont qed tagħmel xi ħafna inti tibqa' tagħmel
l-istess way, l-intensità, ma tantx ħanamlu progress. Għal dak li qed jaraw. U li probabbilment qed jagħmlu kuraġġ kbir fik, tajjeb anke forsi jaraw dak kif tgħid u dak kif intillu qed taraw qed jaraw kontimu hawnhekk. X'tagħmilhom bħala x'messaġġ tagħtihom inti, x'ħatejdilhom fuq dawn in-nofsijat li għandna, fuq l-accountability tal-nutrition, fejn il-nutrition segwikom, u l-programm in ġenerali fejn anke kien hemm il-grand speakers. X'tajtu dak li qed jarana li forsi qed jitħajjar jinbidel mal. Fil-bidu, meta sirt naf li 30 minutes għad 30 minutes biss, imma 30 minutes of intensive training li huwa effettiv ħafna tajjeb. Hija xi ħaġa li I look forward with every day li tiġi tfetħu nofsija biss. Għax dejkwita, forsi nistilena l-atmosfera kif għax ħafna nies li qed jarawna li maġġa li huma interessati li mal-branċi bidliet. Imma forsi pruvaw ħafna media, pruvaw ħafna exercises għal jekk pruvaw xi exercises. Pruvaw ħafna pilloli, ħafna shakes. X'inhu l-appell tiegħek għalihom? Għalfejn forsi l-programm huwa differenti. Ġibu l-ħetti, Okay. ħetti, l-exercise jgħin ħafna wkoll niflaħa. Pilloli ma jmux sonnom. Okay. Mhix xi tieti ta' barra minn hawn, hija healthy eating. Kemm hekk ċans li pereżempju dawk iż-ġimgħat dejn fil-ġnien wara eżempju ma tal-familja. Joħal xi drink regolaw. Ġifieri minkejja li tinżilt ħafna xaqa, naqas ħafna l-persentaġġ tax-xaqa, xorta diffiċli tuħadd pjaċir. Xorta, għażilt x'niekol, mhux attenta xorta. Kienet parti minn dik. Prosit ta' semija ħna ġenajt il-prosit, mux nismibis, bisemittin kollu bisemittin qed jarana. U bħala waħda mill-beres, kif konna t-temenda ħannatik daċċejn il-ċek illi da' bażikament qed jindika illi jinti mhux tista' minn il-transformation, però jnexxielek teċidja l-goals li għamilna fil-ħin. U għal-daqstant, ħanippreżentalek dan iċ-ċek Luisa. Daqxej kbir biex kun jista' jidher bil-kamera, insomma, għax fil-ċobbor ma' u Luisa kif konna jgħana l-għagħna fil-meeting. Illi inti mhux biss ħafna il-bidra għalik. Però aħna nemmnu anke bil-format ta' kif għandna tip ta' challenges. Illi għax inti ħadkun qed tinkonvinċi ħafna nies biex bħalek jibdew jagħmlu bidra. Illi infa mhux biss inti ġib il-flustura, però inti qed taspira qed xi kelma bil-Malti qed tinspira li qed tuża jekk neskużawni il-ħaddieħor biex jagħmel dawn il-kamili. Allura, meta aħna bdejna nibda aħna ta'